Action! Fost it-telespettaturi Maltin bla dubju li hemm stennija kbira s-sensiela l-ġdida u Little Lejl li se tibda tixxandar mis-27 ta' Settembru fuq Net Television. Is-serja u Little Lejl se tkun ibbażata fuq ir-romanzi Suwed u Little Lejl miktuba minn Charles McAuliffe St. John. Dawn ir-romanzi huma mqasma f'erba' volumi blisem Georgia, Tomas, Lunzjat u Jason. Meta tkellmet ma' Net News l-assistant producer ta' din is-serja Marielena Tanti Gregoraci għaltilna li din is-sensiela li tintlaqa tajjeb ħafna mat-telespettaturi Maltin għalli se toħodna lura fil-perjodu tal-1860 u permezz ta' din is-serje bi produzzjoni ta' Charles Stroud il-pubbliku ser ikun qiegħed isegwi tradizzjonijiet antiki f'Malta tal-imoddi. Il-verità minħabba li il-drama diġà qiegħda f'romanz, dak li jkun diġà għandu idea tal-istorja għal min qara r-romanz. Is-sabiħ tagħha hi li mbagħad fl-aħħar mill-aħħar se tara adattata għal fuq it-televiżjoni. U l-awtur nifsu, ġifieri Charles McAuliffe St. John, ħadem flimkien ma' Charles Stroud żamm lealissimu lej il-kotba, ġifieri l-istorja se tkun hemm, l-ktieb se jkun qed jidher fuq televiżjoni. Is-sensiela u Little Lejl titratta storja ta' familja tipika Maltija li tiżvolġi f'ġenerazzjonijiet differenti. Minn episodju għal ieħor tibda fl-aħħar kwart tas-seklu 19 u tispiċċa madwar 100 sena wara. Din is-sensiela se toħodna fi żmien meta tfal kienu jilagħbu fit-triqat u l-eliqi u karozza kienet lussu rari tinterrompi logħba ballun fit-triqat. F'dawk iż-żminijiet is-subien kienu jilagħbu bil-boċċi u l-bniet biż-żibeġ u dan kollu ser ikun qiegħed jintwera f'din is-sensiela.